Il-Gvern ta' Robert Abela qed ikompli jdaħħal aktar taxxi indiretti fuq il-poplu Malti din id-darba kien immiss multa ta' 500 euro li s-sewwieqa tal-minibus stess qed isejħula taxxa ġdida. Numru ta' sewwieqa li tkellmu ma' Net News spjegawlna kif qed jispiċċaw jeħlu multa ta' 500 euro sempliċiment għax matul il-ġurnata jipparkjaw il-vetturi tagħhom f'kaxxa bajda u jħalluha weħda għal ftit minuti, tant li issa dawn spiċċaw qasbiss jistgħu jmorru jixtru xi ħaġa tal-ikel fil-break tagħhom jew imqarsa t-toilet. Jirriżulta li din il-liġi ilha miktuba b'dan il-mod iżda qatt ma ġiet implementata u issa f'daqqa waħda ingħatat direzzjoni biex jibdew ifajru dawn il-multi lil min għandu Y-plate. Anke sewwieqa ta' cabs tkellmu ma' Net News u konfermaw li huma wkoll weħlu din iċ-ċitazzjoni li sejħu bħala taxxa inġusta. B'wieħed mis-sewwieqa jgħidilna li basta l-Gvern jiftaħar li jagħmel budget bla taxxi imbagħad qed iċabsilhom dawn il-multi enormi. Wieħed mix-xufiera tal-minibuses insista li din il-mossa tmur kontra d-drittijiet bażiċi tal-ħaddiema. Dan kollu qed iqajjem rabja kbira fost dawn ix-xufiera tal-cabs u l-minibuses illi għandhom il-vetturi tagħhom b'Y-plate hekk kif din il-multa indirettament hija taxxa ġdida li qed tkompli iżidilhom l-ispejjeż. U wara li ħarġet din l-istorja fuq is-sit netnews.com.mt kienu bosta xufiera li spjegawlna kif dan kollu huwa riżultat ta' riforma bla doċċi li kien għamel il-Ministru Ian Borg fejn illum tista' tinħereġlek pjanċa bil-ittra Y anke jekk m'għandekx garaxx. B'wieħed mis-sorsi tagħna jgħidilna li din il-konfużjoni hija kollha tort ta' din is-sistema ta' transport Malta u l-bidliet li jagħmel Ian Borg. Intant apparti din il-kwestjoni tal-multi sal-lum il-ġurnata diversi sewwieqa tal-minibuses għadhom ma tħallsux għas-servizzi li qed jagħtu lill-istudenti tal-iskejjel dan minkejja li l-Ministru tal-Edukazzjoni kien qalilna li l-pagamenti ħarġu.